Min pupi ta' drab sa set biż-żeba ta' Frozen minn supereroj bħal Superman sal-Unicorn li sappostu wkoll għal bħafna rigali li taw it-tfal Maltin għal kampanja Rigal b'imħabba. Pakketti b'noti apposta li jindikaw jekk humiex immirati għal tifel jew tifla u bleta hemm niżla. Iltqajna ma' Dervin Vella li kien għadu kif spiċċa mix-xogħol fi Pjazza Kastilja biswit it-tinda li fija qed jinżammu rigali miġburin. Waqt li jaħdem bħala uffiċjal fil-faċilità korrettiva ta' Kordin għal dawn l-aħħar 3 snin fil-ħin liberu tiegħu ħass il-ħtieġa li jagħti semu fl-inizjattiva Rigal b'imħabba sa mill-bidu tagħha 4 snin ilu. Dervin ta' altruist li hu b'mod volontarju darbtejn f'ġimgħa ukoll jgħallem is-self-defense li tfal ta' bejn is-7 snin u l-11 sena fi klab li għandu fiż-Żejtun. Tlabnieh jgħidilna għaliex iħoss il-bżonn li jagħmel dawn il-klassijiet mingħajr ħlas. Itħoss li taħdem b'mod volontarju ma' tfal, ħalli eżempju nieħu minni dak li tallimt jien u kont ġa klab oħra kont nara li tfal minnu batuti jiġulek ftit u mbagħad għax il-ġenituri ma jkollhomx biex iħallsu issa kienet toqrosni naqra żgħira. Dak li jkun iddeċidejt li nibda nagħmel dawn l-affarijiet jien min jeddiek u xi ħaġa li nħobbha. U stqar ma' One News li jħoss li jkun ta' ispirazzjoni għat-tfal li għallem. Jien irrid nrewwem it-tfal dawk li nagħllem jiena li mill-ftit li għandhom jitqassam ma' ħadd ieħor għal dawk li jkunu daqsxejn fil-bżonn u li huma fid-batija wkoll għal da żminijiet. Vella spjeganna li bħala ħaddiem fih dan il-korpi dixxiplinarji iħossu gburi li bħala uffiċjal fil-faċilità korrettiva ta' Kordin flimkien mal-membri tal-Korp tal-Pulizija, is-soldati tal-Forzi Armati, il-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u uffiċjali tal-Leża iħossu sodisfat li jkun minn ta' quddiem biex jagħtu semhom għall-kampanja Rigal b'imħabba. L-appell huwa li daw il-klabs li huma żgħar u koll il-kbar li kim jista' jkun immexxu din il-kelma ħalli kulħadd jibda iqassam xi ħaġa milli għandu. Daw affarijiet żgħar għax bħal ta' żmien tal-milied, żmien ta' mħabba, għandna l-gwerer viċin u dejjem xi ħaġa li żomm. Mal-mikrofonu ta' One News Matthew Mikallef, uffiċjal tal-Aġenzija Leża li kien ukoll fuq xogħlu stqar magħna l-ħsibiet tiegħu dwar il-kampanja Rigal b'imħabba. Ngħidilhom sabiex milli għandhom jagħtu għax mill-ftit li għandek dawn it-tfal jarawha apprezzament kbir u nixtieq ukoll ngħid appell għal kulħadd dawn it-tfal setgħu kienu uliedkom. L-an tal-kampanja Rigal b'imħabba jibqa' biex f'dan iż-żmien festiv l-ebda tifel jew tifla f'Malta ma jispiċċaw mingħajr rigal. Il-pubbliku Malti huwa mħeġġeġ biss sa nhar il-ħamis li ġej 21 ta' Diċembru ipoġġi regali bħal ġugarelli taħt is-siġra tal-miliet armata apposta fi Pjazza Kastilja biex imbagħad dawn jingħataw lil tfal fil-bżonn.